Illum hija tifkira ta' San Kallistu Papa. Kallistu kien il-sir maħbub minn sidu, nobli Ruman li kien nisrani u li kien fdaħ bġidu kollu. Minħabba nuqqas ta' għaqal fl-amministrazzjoni spiċċa fl-inkwiet u minkejja l-maħfa ta' sidu kellu jgħaddi xi żmien ħabsi fil-minjieri. F'da żmien Kallistu daħal fih innifsu u qataħħa li jibdel ħajtu. Meħlus mill-ħabs ingħata għas-servizz tal-Knisja f'Ruma, tant wara ħila li l-Papa ordnah djaknu u għamlu segretarju tiegħu. Wara l-mewt tal-Papa intgħażel suċċessur ta' Pietru. Il-Papa Kallistu kellu jħabbat wiċċu ma' posta tiġrib, mhux inqas mill-preġudizzju li fl-istess komunità nisranija kien hemm kontrih. Użam sħiħ fil-fidi vera, kien ħanin mal-mitinbin pubbliċi, ħadem għad-drittijiet tal-iskjavi u tqabad mal-pagani u l-idolatriji tagħhom. 100 martri imħaġġar ġobir, x'insara ġabru l-ġisem tiegħu u beżana kif kienu ma difnuhx fil-katakombi li hu stess kien bena għall-papiet imma f'qabar mal-pagani. Tixraq l-antifona tal-lum għal-liġi ta' Alla tiegħu dan il-qaddis tqabad sal-mewt u ma beżax mit-theddid tal-ħżiena għax kien mibni fis-sod fuq il-blat.